B'investiment ta' 61,000 euro ġie rinnovat l-outdoor gym f'Taqali li kmieni kull filgħodu jintuża minn bosta nies. Dan l-aħħar investiment ra fost l-oħrajn magni ġodda jiġu introdotti li jistgħu jintużaw ukoll minn persuni b'diżabilità. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Isport Clifton Grima sostna li dan huwa investiment fis-saħħa tal-poplu Malti u għalhekk għaddejjin taħdidiet sabiex in-numru ta' ġim simili jiżdiedu f'diversi komunitajiet. Qegħdin nitkellmu wkoll ma' numru ta' kunsilli lokali madwar il-pajjiż sabiex proprju jkollna iktar inizjattivi simili, inizjattivi illi kif qegħdin ngħidu naraw li permezz tagħhom ikun attività fiżika anke fost il-komunitajiet Maltin u Mawġin kollha. Iċ-Chairman ta' Sport Malta Luciano Busuttil sostna li rinnovar sar bil-ħsieb li ħajjar il-persuni ta' kull età sabiex jagħmlu użu minnu, anke permezz tal-isport li jintlab f'timijiet. Spjega kif b'investimenti bħal dawn Sport Malta qed timmira li tbiddel il-mentalità u l-kultura tal-Maltin marbuta mal-eżerċizzju. Waħda mill-mission statement ta' Sport Malta li to move a nation, nġaqalqu l-pajjiż, jiġifieri li nħajru lil kulħadd illi fir-rutina ta' kuljum tiegħu ikollu xi forma ta' eżerċizzju fiżiku. Il-mentalità f'Malta mhijiex bħalma barra minn Malta, aħna meta tiħbib jiltaqgħu isaqsu inti tagħmel sport. Imma barra minn Malta l-mentalità differenti rridu nerżqu rridu nerżqu l-mentalità li meta niltaqgħu insaqsu xulxin xi sport tagħmel biex indaħħlu l-isport bħala parti mir-rutina ta' kull persuna, speċjalment dak li huma tfal u żgħażagħ.